Il-Kummissarju Ewropew Joe Borg kien lest jikkontesta l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li kieku l-Prim Ministru Lorenz Gonzi informah li ma kienx qed jikkunsidrah mill-ġdid biex jokkupa l-karika ta' Kummissarju Ewropew Malti. Kien Lorenz Gonzi nnifsu li meta ħabbar in-nomina ta' John Dalli konferma li qatt ma kkunsidra lil Joe Borg għal terminu ieħor fi Brussell. Dikjarazzjoni li waslet għal battibek fuq il-ġurnali bejn il-Prim Ministru u l-Kummissarju Ewropew b'Joe Borg jgħid li Lorenz Gonzi xarin ilu informah li hu kien wieħed miż-żewġ persuni li kien qed jikkonsidra għal kariga. Il-ġurnal kulħadd irrapporta li kif Joe Borg għamel dawn id-dikjarazzjonijiet fil-mezzi tax-xandir, l-uffiċċju tal-Prim Ministru prova jagħmel kuntatt ma' Joe Borg. Imma l-Kummissarju Ewropew Malti ftit li xejn wara l-ħerqa li jitkellem ma' Lorenz Gonzi, anke jekk kien qallilu li Gonzi xtaq ikellmu dwar sem jista' jagħti fil-ġejjieni. Huwa mifhum li Lorenz Gonzi qed jingħata pariri biex ma jkomplix xjurta lil Joe Borg minħabba r-rispett kbir li dan igawdi fid-distretti li kien jikkontesta. Imma sa dan it-tant l-istrateġija ta' attakki kontra Joe Borg minn artikolisti magħrufa għall appoġġ tagħhom lejn Lorenz Gonzi komplew fil-ġurnali tal-ħadd. Attakki li jippruvaw jirridikolaw lill-Kummissarju Malti minkejja li l-ħidma tiegħu din il-ġimgħa kompli tkun apprezzata internazzjonalment bir-rebħ ta' unur ieħor. F'ċerimonja li saret f'Ateni din il-ġimgħa, Joe Borg kien ippreżentat bl-International Personality of the Year mill-Lloyd's List. Dan l-unur kien it-tielet wieħed mirbuħ minn Joe Borg fil-5 snin li jokkupa l-karika ta' Kummissarju Ewropew responsabbli mill-affarijiet marittimi.